Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola, is-saltna ta' smewwiet issir tixbaħ il-10 xebbiet li ħarġu bl-imsiebaħ tagħhom biex jilqgħu l-arus. 5 minnhom kienu boloħ u 5 għaqlin. Għax il-boloħ ħadu l-imsiebaħ u ma ħadux żejt magħhom. Waqt il-għaqlin ħadu mhux biss l-imsiebaħ iżda wkoll iż-żejt fil-kwies. L-arus iddawwar ma ġie u għalhekk il-kol ħadhom in-nas u raqdu. Imbagħad f'nofs tal-lejl instema' min jgħajjad ara l-arus uħorġu lqawh. Dawk ix-xebbiet għamu l-koll u ħejjew l-imsiebaħ tagħhom. Iżda l-boloħ qalu lill-għaqlin għatuna ftit żejt minn tagħkom għax l-imsiebaħ tagħna jintfew. Qabżu l-għaqlin u qalu għandu mnejn ma jibqax biżżejjed la għalina u lanqas għalikom, l-aħjar morru għand tal-ħanut u jixtru għalikom. X'in dawk marru biex jixtru jiġi l-arus u dawk li kienu lesti daħlu miegħu fis-sala u l-bieb ingħalaq. Sa fl-aħħar waslu wkoll ix-xebbiet l-oħra bdew jgħidu mulej, mulej, iftħilna, iżdu weġibhom u qal tassew ngħidilkom lilkom ma nafkomx. Isru mela għaliex la tafu l-jum u lanqas is-siegħa. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Niftakar diskursata illi snin ilu kelli ma' persuna waħda mara illi kienet tgħin ħafna lil nies fil-bżonn. U kienet qalt li din il-parabola tal-10 xebbiet 5 għaqlin u 5 boloħ ma toġoba xejn. Speċjalment dik il-biċċa meta il-5 bsejħin boloħ hawnhekk jitolbu l-għajnuna lill-oħrajn biex jagħtuhom ftit żejt minn tagħhom u dawn jirrifjutaw. Kienet qalt li dan imur kontra dak li għallimna Ġesu stess, li aħna għandna naħsbu f'dawk li huma fil-bżonn ngħinuhom anki jekk hemm bżonn nissagrifikaw ruħna għalihom. Veru li jekk din il-parabola tara minn dak l-angolu tibda tgħid li tistona. Imma hawnhekk Ġesu ma kellux il-ħsieb illi lilna jgħidilna x'għandna nagħmlu meta niltaqgħu ma' dawk li huma fil-bżonn. Hawn messaġġ ieħor. U huwa importanti li aħna nifhmu dan il-messaġġ li jrid jgħidilna Ġesu biex nistgħu nifhmu wkoll id-dettalji ta' din il-parabola. Ġesu il-messaġġ li qed jagħti huwa kun ippreparat, kun ippreparata, kun għaqli, għaqlija. Hawnhekk Ġesu qed jitkellem fuq l-arus li huwa hu u dax-xebbiet li jirrappreżentaw lilna li aħna qegħdin f'mixja biex niltaqgħu miegħu. Ma nafux meta u anki jekk ninsew dan imma fil-fatt qegħdin mixja biex aħna niltaqgħu miegħu. U l-importanti hu li aħna nkunu ippreparati. Għalhekk hu jsemmi il-mużbieħ mixawl. U x'inhu il-mużbieħ mixawl? Nistgħu nifhmu s-sens ta' mużbieħ mixawl meta naraw anki fil-knejjes tagħna dik ix-xema quddiem l-Ewkaristija li tfisser l-għaqda tagħna mal-Alla. Aħna maqudin mal-Alla. Il-lut kienu jżommu dawl jixel fis-santwarju u kienu jqisu li kieku kellhom jitfuh dan ishom ċaħdu din l-għaqda mal-Alla. Għalhekk il-mużbieħ mixawl. U x'inhu ż-żejt? Iż-żejt li hemm bżonn biex il-mużbieħ ikun mixawl. Hija l-ħajja ta' Alla fina, il-grazzja ta' Alla fina, kemm inħallu lil Alla jimliena bl-imħabba tiegħu
u bil-ħajja tiegħu u hekk nistgħu tassew nkunu maqudin miegħu. Għalhekk l-imsiebaħ mixawla u għalhekk il-bżonn ta' dan iż-żejt biex il-mużbieħ jibqa' mixawl. U hawn nifhmu il-messaġġ li rid jagħti Ġesu, speċjalment ukoll f'dik il-silta illi għal din il-mara kienet tistona u kultant veru jekk narawha minn angolu ieħor, imma dik is-silta meta dawn li ma kellhom żejt staqsew l-oħrajn għatuna ftit miż-żejt tagħkom. U dawn weġbuhom għandu mnejn ma jibqax ma nistgħux u rrifjutaw. Għaliex? Qed jgħid Ġesu, meta aħna niltaqgħu miegħu ta' jien niltaqa' mal-mulej fl-aħħar ta' ħajja tiegħi, jien responsabbli għalija nnifsi. Ma nistax indur fuq ta' ma' ġenbi u ngħidlu biex nieħu minn tiegħu jew minn ta' ħadd ieħor. Jien irrid inwieġeb għalija. Ma nistax niddependi fuq ħadd ieħor meta jiena niltaqa' mal-mulej. Dak hu il-messaġġ li jrid jagħti b'din il-parabola. U għalhekk huwa importanti li aħna fil-ħajja tagħna personali jkollna f'ħajjitna l-imsiebaħ mixawla. Nagħmlu din it-talba lil Alla llum f'din il-quddiesa li aħna f'ħajjitna infittxu li jkollna dejjem din l-għaqda miegħu l-imsiebaħ mixawla biż-żejt li hu stess jagħtina. Li aħna qalb id-diffikultajiet u l-iżbalji kollha nqumu dejjem għal ħajja ġdida biex nibqgħu marbutin miegħu. Ħalli il-mument meta jsejħilna aħna jkollna l-imsiebaħ tagħna mixawla. Il-ħsieb ta' dan il-mument m'għandux ikun għalina ta' biża', imma anzi għandu jkun għalina ta' paċi u serenità għax jekk aħna hawnhekk f'din il-ħajja infittxu li ngħixu maqudin miegħu ikun mument sabiħ meta aħna niltaqgħu miegħu fil-ħajja ta' dejjem.